Dan il-programm qed jiġi mtella grazzi għal Art at Home għall-hsibijiet u għar-regali tal-mistednin Vibe FM. Malti-Kulturali hija produzzjoni imtella mill-istudenti tal-ewwel sena fil-Baċċelerat tal-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fih dan l-MCAST. L-għadwa tajba tal-spettaturi u merħba għal dan l-episodju ta' Malti-Kulturali Personalitajiet li hija produzzjoni mtella mill-istudenti tal-ewwel sena tal-Baċċelerat tal-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fih dan l-MCAST. Ovvjament nilqgħukom għal episodji ieħor llum għandna programm interessanti ferm għaliex illum ser nitkellmu dwar personalità li ħallit impatt qawwi fl-arkitettura Maltija. Arkitettura b'kuluri vibranti u forom astratti. U fatt interessanti wkoll huwa li l-personalità tal-lum twildet fl-1937. Tajtu minnu jew minni? Naraw tajtux b'dan il-feature. Professur Richard England, figura prominenti fl-arkitettura, beda l-karriera tiegħu f'nofs is-seklu 20 u ħalla marka fuq l-arkitettura Maltija. Twilet f'Malta fl-1937. Il-karriera tiegħu bdiet imħabba l-passjoni li kellu sabiex jaqgħad tradizzjonal mal-modern. Wara l-istudja dwar l-arkitettura ġewwa l-Ingilterra, Prof England irritorna lura Malta, fejn ħoloq diżinji innovattivi li bnew identità ġdida ġewwa l-Gżejjer Maltin. Ix-xogħlijiet tiegħu jistgħu jiġu magħrufin mill-stil partikolari ta' kuluri vibranti u forom astratti li adotta Prof England. Fil-bidu tas-seklu 21, Prof England baqa' joħroġ barra min-norm fid-diżinji tiegħu. Beda jippromovi għal proġetti sostenibbli kif ukoll għal proġetti li ppreservaw il-wirt tal-Gżejjer Maltin. Xogħol Prof England jibqa' wieħed li jispira din il-ġenerazzjoni, kif ukoll il-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Lura magħna fl-istudio issa bekk se ngħaddu mal-ewwel mistieden tiegħi tal-lum li huwa il-perit Sebastian Grima, segretarju kulturali tal-Kamra tal-Periti kif ukoll arkitett u inġinier ċivili. Kif inti? Very good, thank you. Tajjeb ħafna, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna ma jkollux ma nistax ma nirringrazzjakx. Tlaqna mal-ewwel bl-ewwel mistoqsija. Kif rajna fil-feature, il-Professur Richard England għamel ħafna xogħlijiet ta' bosta varjazzjonijiet. X'aspetti minn dawn ix-xogħlijiet li jogħġbuk l-aktar u għalfejn? Xogħol ta' Richard tal-profs kien varjat ħafna u varjat anke minn naħa ta' skala, ġifieri għamel ħafna proġetti ta' skala kbira li huma monumenti u għamel ħafna proġetti li huma żgħar, pereżempju l-arti tiegħu fejn jġib karta u jaffib inġilek xi ħaġa li huwa ħafna attrajenti u oriġinali wkoll. Ġifieri l-aspetti ta' Richard huma varji ħafna. Ovvjament, naħa tal-arkitettura inħobb ħafna l-materjali li juża, kif ukoll il-forum li joħloq biex ikollu effetti ta' dellijiet fl-arkitettura tiegħu u anke l-kuluri. Naħseb li dawk il-tliet aspetti fl-arkitettura huma aspetti partikolari li Richard England kellu ħafna ħsieb u ħafna suċċess bihom.
Dal-aħħar se naraw ħafna żvilupp fil-bini, speċjalment fl-aħħar snin li ċertu nies jgħidu li huwa żejjed. Inti x'taħseb fuq l-approach tal-Prof England dwar sostenibilità u l-konsiderazzjonijiet ambjentali fil-kuntest speċifiku tal-arkitettura Maltija? Jiena naħseb li meta kien qed jipprattika l-profs kien żmien differenti. Alla volja kien żmien fej kien hemm ħafna bini għax kien wara ċertu storja. Kien żmien differenti fej in-nies kienu japprezzaw iżjed naħseb in-natura u kellhom iktar ħin biex igawdu il-ħajja. Mentri llum il-ġurnata naħseb li qegħdin sfortunatament mitlufin bil-teknoloġija. Ġifieri jekk tista' terġa' staqsini ħalli nista' neħħum jagħtu. X'taħseb dwar l-approach tal-Prof England dwar is-sostenibilità u l-konsiderazzjonijiet ambjentali fil-kuntest tal-arkitettura tagħna? Mela, about sustainability, xi ħaġa li hija kind of intrinsic in our buildings is the use of local limestone. U naħseb jiena li il-limestone tista' tużah biex tibni u mbagħad tiksi fuqu, imma qed tagħti l-aspett tal-materjal. U hemm tista' wkoll tuża l-limestone, l-ġebla Maltija ġifieri, fej tużah b'forom differenti meta jinnaffilata minn flok tagħmilha daqs normali taqsama u tibda tagħmel ċertu design bil-fili biss, anki bit-texture tal-ġebla. Ġifieri dawn affarijiet naħseb huma characteristics li ssibhom fil-arkitettura ta' Richard England. U taħseb li s-sem tal-Prof England imur oltre mill-aspetti estetiċi tal-arkitettura biex jagħti każ il-funzjonalità u t-tiswirt spazjali tal-bini f'pajjiżna? Definitely. I think one of Richard England's main attributes is being able to create a sense of spirituality in his buildings. So it's not just about building the perimeter of a site to its maximum potential height. It's also about creating volumes and spaces with light and shadow to create a more spiritual space. So. U ma ħafna tifħir li kellu l-Prof England ukoll ovvjament kien suġġett għal kritika. Kellu wkoll xi nies li ma femux forsi l-istil tiegħu jew ix-xogħol tiegħu. Hemm xi kritika assoċjata mal-integrazzjoni tal-ideat tal-Professur England? When you're somebody so public, you're going to have criticism. So that's normal. In my opinion, the criticism attributed to profs is valid from the critic's eye. There's nothing that is not valid. Everybody has their own opinion. But I think that what his buildings are saying now speaks for itself. I think when you look at the work which is done after the many years that it's been left in almost the same state, because unfortunately, like many buildings, it goes to different stages in life. So there'll be additions, there'll be subtractions, there'll be an evolution of a building in its life. Mm-hmm. But when you look at the buildings which have remained mostly intact, you can almost imagine that they would have been designed in the recent times. So from that point of view, I think that the criticism is a good thing and probably got him to where he is today. U hemm xi ħaġa partikolari li kienu jikkritikaw ħafna n-nies mill-mixxolijiet tiegħu? On a personal level, I know that he likes to use vibrant colors, so strong purple, pink, blue. Maybe some people were a bit uneasy with this choice of color palette. So I think that would be something.
Semmejt l-użu ta' kulur vibranti u forom astratti. Taħseb li dawn l-elementi jagħmlu xogħol Richard England differenti minn xogħlijiet oħra ta' dak l-istess perjodu? I think he was courageous enough to use them and also skillful enough to master them. So yes, it does make him very different and produced great products. Issa qabel ma ngħaddi għat-tieni feature nixtieq insaqsik ukoll dwar l-istat tal-arkitettura bħalissa now. Taħseb li l-arkitettura tal-bini li qiegħed jinbena b'mod maġġel bħalissa qiegħed jingħata l-istess ammont taħsib li kien jingħata forsi 20-60 sen ilu? I think that anything that is done in a hurry is not going to be done properly. So the fact that he used the word maġġel means that that type of building is not given enough time to develop into something that is going to look nice in the future or look nice when it's built. So I find that we're living in a fast-paced life with a lot of technology, and we should sometimes take a step back, slow down the pace, and spend more time thinking about light, shadow, shade, context, surrounding, environment. More of a human aspect is needed, I think. U fuq dik il-nota, infatti grazzi ħafna Perit tal-li kont magħna llum u nawguralek iktar suċċessi fil-karriera tiegħek. Tkellimna ħafna dwar ix-xogħol tal-Professur Richard England li kif qedna diġà uħud mill-proġetti tiegħu kienu jintoġbu ħafna, però uħud kienu wkoll suġġetti għall-kritika. Ħa naraw dal-feature flimkien. Ma' kull akkwistamenti arkitettoniċi ta' Professur Richard England u xorta waħda irċieva ħafna kritika. Waħda mill-kritiċi li rċieva kienet dwar l-opinjoni tiegħu fuq il-bidla ta' Bib il-Belt. F'artiklu mit-Times of Malta, Prof England esprima l-opinjoni tiegħu li l-proġett ta' Renzo Piano hu absolute necessity għal raġuni ta' valuri kulturali u soċjali. U enfasizza l-importanza ta' dan il-proġett f'aspett ta' arti u taqsim tal-ispazji pubbliċi madwar Malta. Fl-2011, f'artiklu ta' The Malta Independent, inħoloq diskors fuq il-kontroversja dwar il-modifikazzjonijiet proposti għall-Knisja ikonika ġewwa l-Manikata, knisja li mbniet bejn is-sittinijiet u s-sebgħinijiet. Prof Richard England enfasizza l-ħsieb storiku tal-Knisja u esprima rtieġa dwar it-tibdiliet proposti li setgħu jikkompromettu l-integrità tal-Knisja u appoġġja il-preservazzjoni tagħha. Gruppi ta' preservazzjonisti wkoll ikkritikaw il-proċess tad-deċiżjoni dwar il-modifikazzjonijiet tal-Knisja. Imma mhux dak biss Prof Richard England irċieva l-kritika. Meta fl-2003 intwerriet l-istruttura tal-Love, ħafna nies kellhom opinjonijiet b'saħħithom. Ftit oġbithom imma ftit ħasbu li hi a monstrous and an outdated piece reminiscent of the 60s. Jogħġbok jew le, Professur Richard England minn dejjem kien isem magħruf mal-Gżejjer Maltin, kif ukoll barra minn pajjiżna. Lura fl-istudio waqt Malti-Kulturali Personalitajiet fejn l-ewwel smajna proprju fuq professur u issa għandna wieħed magħna fl-istudio għandna l-Professur Piano li mhux biss huwa arkitett u akademiku iżda wkoll il-President tal-NGO Din l-Art Helwa. Kif inti? Grazzi tal-istedina, salmilkom. Tal-li aċċettajt l-istedina tagħna. Prof England kien qal li l-arkitettura ta' din il-ġenerazzjoni partikolarment tidher bla ħajja u bla personalità. Inti taqbel magħha din u għalfejn iva jew għalfejn le? L-arkitettura dejjem tirrifletti s-soċjetà. Jiena fl-università issa li dekan samadniex ma għamilt rajt anki żewġ ġenerazzjonijiet ta' studenti, jiġifieri nagħllem il-missier u eventwalment nispiċċa nagħllem it-tifel. Jiġifieri hemmhekk ukoll. U hemmhekk rajt dejjem approach konsistenti ta' żgħażagħ li qed jippruvaw
jagħmlu bl-arkitettura tibdila fl-ambjent li aħna ngħixu fih. Malli toħroġ mill-università, mbagħad għandek affarijiet differenti. L-affarijiet differenti huma s-soċjetà x'qed titlob. Mela hekk u għal xiex qed tibni. Mela hekk fl-antik prinċep irid jibni palazz biex juri li allura kien jinvesti u kien iqabbad in-nies li jituħ dak il-prodott. Hekk da żmien aħna rridu nibnu sempliċement biex nagħmlu block flats biex naqalgħu il-flus malajr, dak li qed nagħmlu l-arkitettura tispiċċa tirrifletti dak. Ġifieri l-arkitettura hija mingħajr ruħ għaliex frankament is-soċjetà hija mingħajr ruħ. Marbutin ma' xulxin. Inti tajt li l-arkitettura kapaċi tkun riflessjoni tas-soċjetà. Dejjem hija riflessjoni tas-soċjetà. Hemm detto interessanti li għamlu Winston Churchill li kien jgħid aħna niffurmaw il-bini u mbagħad il-bini jiffurmana. Kif jitkellem fuq binja partikolari li kien il-Parlament Ingliż fej l-argument tiegħu kien minħabba l-binja kif kienet ħarġet is-sistema ta' żewġ partiti għaliex kien joqogħdu faċċata xulxin. U dika ħarġet id-demokrazija ta' żewġ partiti. Interessanti ħafna l-kunċett, però vera. L-arkitettura hija toħroġ mis-soċjetà u mbagħad tifforma s-soċjetà fil-ħażin u fit-tajjeb. Ħafna mix-xogħlijiet tiegħu jidher propju l-ambjent, jidher parti żgħira forsi mill-ambjent. Wieħed minn dawn ix-xogħlijiet huwa propju l-Knisja tal-Manikata li l-istruttura tagħha ġiet ispirata mill-girna Maltija. X'taħseb fuq il-fatt li l-Professur England jipprova jippreserva l-wirt tal-madwar? Però tkun iżjed fil-fond milli sempliċement jirrifletti biex ngħidlek jippreserva, għax il-Prof England ma rridx biss jippreserva, Prof England ried illi juri illi dawk l-elementi illi jagħmlu l-arkitettura vernakolari, ġifieri ta' żmien anki mingħajr il-firma ta' perit partikolari, dawk kellhom validità anki fil-arkitettura moderna. Il-xogħol tal-Prof England tinsiex li jinkwadraw anki fil-mument tal-arkitettura internazzjonali. Ġifieri minn dak li aħna nsejħu l-modernista li għandna anki eżempji Malta mhux ħafna, imma għandna fej id-dekorazzjoni kien hemm inqal huwa krimini il-tama dekorazzjoni. Beda il-moviment reġjonali, ġifieri ċert numru ta' periti bdew ħarsu lejn il-karatteristiċi tal-arkitettura indiġena għaliex kella mhux biss valur estetiku, imma anki kienet tirrispondi pereżempju għall-klima u għan-natura mod aħjar. U allura bdew jaraw dawk l-elementi fl-arkitettura indiġena u jaraw u juru li tista' tintuża anki fil-livell ta' arkitettura moderna. U fil-Manikata dik hija l-qofol ġifieri fejn qed juża forma antika, ma sax tajt li għal Malta biss, għax fil-Mediterranji jeżistu, daw it-tip ta' struttur, anke t-tempji barra l-Girna għandek it-tempju. U naħseb fil-fatt iżjed hemm ispirazzjoni ta' tempji milli tal-Girna. Għaliex huma żewġ nofsijiet illi ma jintaqgħux kif mentri fit-tempji daw iż-żewġ nofsijiet jiffurmaw. Però l-iskop kien li jirrinterpreta daw biex joħloq moderna li tmur ma l-iskala tal-raħal, tinsiex il-Manikata huwa raħal pjuttost żgħir, u li tmur ma l-ambjent ta' madwar ir-raħal. Sewwa, ġifieri, u qed nitkellmu fuq il-Manikata fl-2011 propju ħareġ permess għal żviluppi tal-Knisja tal-Manikata, l-istess Knisja li qed nitkellmu fuqha, li setgħu jikkompromettu l-integrità strutturali u l-estetiku tagħha. U ħafna nies qalu li dawn l-iżviluppi ma kinux neċessarji għall-binja li kienet wara kollox diġà ikonika waħedha. X'taħseb fuq dawn it-tibdiliet li kienu se jsiru u kieku inti x'kont tagħmel? Ifimni, hekk ikun hemm ixu illi interventi se jagħmlu impatt fuq integrità strutturali noqgħod ħafna attent. Meta tiġi biex titkellem fuq it-tibdila intervent fuq oġġett ta' arti, għax fil-aħħar mill-aħħar dak li qed titkellem. Id-domanda hi mela kif ikollok inti pittura se tirtukka biex tirranġa skont il-moda tal-perjodu ta' wara. Jew tajt se nippreserva. Issa, fil-arkitettura, dit tip ta' approach hija ħafna iżjed problematika x'hekk inti tara l-istorja tal-arkitettura. Hemm diversi eżempji ta' knejjes, pereżempju, illi jinbnew ċertu perjodu u mbagħad ċertu perjodu wara il-faċċati jinbidlu.
Ġifieri però il-ħsieb kien ikun dejjem dan niġi lura dak li qed qabel. X'inhi l-intenzjoni? L-intenzjoni hi illi tisviluppa ħsieb artistiku. Hija kwestjoni ta' valuri, jiġifieri x'inhu importanti? Il-binja kif inhi fil-kompletezza artistiku tagħha, jew hemm valuri li iktar importanti li allura rridu jiġu riflessi. Jien ovvjament il-Manigata naħseb kienet waħda mill-binijiet li influenzatni bħala għastħalt fil-kors tal-arkitettura kemm tista' tkun sabiħa l-arkitettura. Ġifieri għalija kienet niftakar l-ewwel darba li żorta kienet xi ħaġa esperjenza unika. Unika. U f'dak is-sens naħseb jien għandha bżonn tiġi preservata kif kienet maħsuba dak iż-żmien. Ġifieri kieku saqsejtni x'kun nagħmel, jiena ma kontx immissa, però hemm dal-argument illi interventi jista' jkunu leġittimi basta jkunu ċar x'inhu l-iskop. Tajjeb, sewa. U ħan nitkellmu fuq proġett ieħor issa darba fuq is-City Gate Project, meta kien hemm il-pjanijiet ta' tibdil ta' Bib il-Belt u l-Parlament fejn kien hemm ħafna kommenti dwar id-diżinn tal-istil li għażlu, u infatti wieħed minnhom kien propju l-Perit England fejn qal li din il-bidla hija waħda neċessarja. Dal-proġett kien ħoloq ħafna diskors minn ħafna naħat differenti u bost opinjonijiet imħaltin. X'kienet l-opinjoni tiegħek issa dwar dan kollu? Jiena minn dejjem kont fan tal-proġett, jiġifieri hemmhekk naqbel mal-Prof England kompletament. U hemm bżonn u naħseb jiena ħafna minn nies illi ikkritikaw dak iż-żmien kienet iżjed kritika marbuta mal-biża ta' tibdil. Għaliex kienu l-argument x'kien prinċipali? L-argument prinċipali kien illi m'hemmx il-bib, il-gate, kif kien hemm. Kif kien hemm dawk it-tliet arkati biex Tliet arkati, però jinsew ukoll li dik lanqas kienet il-verżjoni oriġinali, ġifieri kien hemm xi almenu 3 verżjonijiet qabel fejn l-eżiġenzi tal-belt bidlu. Dak iż-żmien ġifieri. Dak iż-żmien meta nbniet kien bib żgħir u mbagħad kien hemm bżonn li jitkabbar u eċetera. U dak il-bib li tneħħa biex sar dal-intervent kien l-aħħar wieħed minn dik is-serje ta' bibien li kien hemm. U fl-opinjoni tiegħi forsi ma kienx l-aħjar wieħed laqqas. Probabbilment għax anki jirrifletti valuri fis-soċjetà partikolari. Aħna mhux qed ngħidha bħala xi ħaġa ħażina, però tirrifletti pereżempju l-arkitettura faxxista dak iż-żmien. L-arkitettura faxxista mhijiex daqshekk marbuta mal-abbużi ta' dak iż-żmien biex ngħidlek, imma kienet arkitettura partikolari, iżjed dominanti, iżjed formali, iżjed trionfali. U dak il-bib oriġinali kien hekk. Meta ġiet proposta ta' l-iżvilupp ġdid tal-belt. Li qed ngħidu li hemm bħalissa. Li hemm bħalissa. Id-domanda li ħafna nies ħasbu mela issa nibdlu dik il-bib ieħor modern. Il-ħsieb ta' Renzo Piano kien isma' il-bib u qasma fis-swar. Sewwa. U mingħajr ma nagħmel bib ġdid irrid nesprimi dik il-qasma fis-swar. U għalija kienet interpretazzjoni poetika fil-fatt hekk wieħed jara sew hemm żewġ pjanċi tal-ħadid kbar. Apparti dawk li tal-ġnub illi jisseparaw il-parti tas-sur l-antik mal-parti ġdida li tifforma l-bib. U bija jrid juri illi isma' din hija l-qasma fil-istorja tal-belt hija dejjem tibdil. Jiġifieri kien hemm każ inti kont qed tgħid li l-arkitettura hija riflessjoni tas-soċjetà. Peress li kien hemm dik il-divide, qed tgħid li kellha x'taqsam kienet tirrifletti mas-soċjetà ta' dak iż-żmien ukoll? Li nista' ngħidlek attent, jiġifieri meta ngħidlek rifless tas-soċjetà mhijiex speċi ta' riżultat ta' vot popolari. Hija tirrifletti biex ngħidlek il-qofol tas-soċjetà. Min kien kontra, fil-fatt kienet qed jesprimi element ta' nostalġija illi jistiequ l-affarijiet isiru kif kienu qabel il-gwerra, per eżempju, kien hemm l-istess argument fuq l-Opera House. Mela kien hemm l-istess tip ta' nies jgħidu aħna għandna ċans nibnu l-Opera House kif kienet qabel il-gwerra. Imma kien hemm element ta' nostalġija x'dika kienet binja li kienet tappartieni lil settur tas-soċjetà partikolari. Min kien imur l-opera ġifi dak iż-żmien. Dan huwa dibattitu dejjem diffiċli. Jiġifieri naħseb jiena meta tqabbad Renzo Piano, il-viżjoni ta' min qabdu
li dak il-moment kien il-gvern, ġifieri viżjoni anke politika, kienet illi jagħti xejra ġdida lill-Belt fil-kuntest tal-istorja tagħha. Fil-kuntest iktar modern biex Fil-kuntest tal-istorja, ġifieri hemm l-istorja, però l-Belt hija belt moderna. Dak kien il-messaġġ. U naħseb sabu wieħed mill-aħjar periti biex jinterpreta dak il-valuri. Professur, grazzi mill-ġdid tal-li aċċettajt l-istedina tagħna. Grazzi wkoll kbira lilkom telespettaturi li lqajtuna fi djarkom permezz ta' YouTube jew anka Facebook Live. Ovvjament nispera li tallimtu xi ħaġa dwar il-Professur Richard England u l-kontribut kbir u qawwi li ta' lis-soċjetà Maltija. Nixtieq nirringrazzja wkoll lill-sponsors tal-programm tal-lum li huma Art at Home għas-siġġijiet kif ukoll Vibe FM tal-Goodie Bags għal mistednin tal-ġen li kellna. Nixtieqilkom il-kumpliment tal-ġurnata tajba u sakemm nerġgħu niltaqgħu. Saħħa. Salme. Dan il-programm qed jiġi mtella grazzi għal Art at Home għas-siġġijiet u għar-regali tal-mistednin Vibe FM.